illi edin emmek biex jakkumpanjaw il-kantanti tagħna, naf li tapprezzaw għalhekk qed ngħidilkomhekk. U issa għandna xi ħaġa oħra live, jiena għandi talba speċjali lil Vanni li huwa ħbibir tiegħi qed lu please jekk jogħġbok involvini għax jiena dejjem kelli x-xewqa li nkun waħda minn dawk in-nisa li jitfru l-kaxex. Anzi llum ħatagħmel xogħol sħa ma nagħmel jien kull. Ħanibda beginner level. Illum m'għandniex kaxex biex ndaħlok fihom. Però it-tema tal-żewġ momenti maġiċi tal-lum hija t-tablets. Mhux it-tablets li nużaw illum, it-tablets li kienu jużaw fis-seklu 19 u fil-bidu tas-seklu 20 li kienu daw. Okay. Li kienu jgħidulhom bit-Taljan lavanja, mhux lasanja, lasanja tal-ħadarit ukoll ġifieri, lavanja. All right? Però qabel xejn hawnhekk għandi numru ta' oġġetti, ma rridx narihomkom sowwa, rridx narihomkom għalissa hekk bl-addoċċ. U nixtieqek intażilli numru minn wieħed sa 10, korazon. Seba. Seba, għazilt il-numru seba, mel dik number 7, jien ħani marka bċirku ek. All right? U għazilt li oġġet, għazilt li oġġet inti, għalissa ħalleħem jissa naraw xinu l-oġġet li markajt bċirku li għazilt. Seba oġġet li kelli. Seba oġġet li kelli, jem xem xfiwre, jissa naraw xinu dal-waq. Pero għabel xej, norik dawn iż-żewġ tablets li għandek waħda hemm ma fiha xejjem, ma fiha xejjem, ma fiha xejjem, ma fiha xejjem, u l-oħra ma fiha xejjem u ma fiha xejjem. Mela inti hawnhekk għażilt li x'inhija? Il-ħuta. Ħuta, għażilt. Allura jiena għażilt li kulur issa minn hemm. Nieħdu jew? Le, għażel kulur, għażel kulur. Għażel danna. Għażilt l-aħmar jien ħanieħol isfar, mela ħampinġi jiena ħuta hemmhekk. Ħajra naħetta. Impinġi ħuta bl-isfar, kif naf jien insomma, insomma jien suppost mhux ħażin biex impinġi, qed impinġi ħuta hemmhekk. Mela, hemmhekk ma nafx fejn nista' narawha pinġejna ħuta, alright dik hija t-pinġija tiegħi. Issa jien ħanżomlok il-chalkboard u inti ħatażel jew xemx, jew fjura, jew dar, jew siġra, jew lanċa qattus, banana kelb, balu jew kwalunkwe oġġett ieħor, pinġi li trid hawnhekk, ħanżomm ilek hekk u npinġi li trid. ċaħħada li tista' titwara qoddim in-nies imma. Waħda minn dawk irid ikun. U xi ħaġa li tintaqi how nice. How nice mela pinġi tinna fjura ma nafx nistgħu x'narawha, alright? Mela, inti għandek il-fjura u jiena għandi l-ħuta. Issa fuq wara tal-ħuta jiena biex nibqa' narafa li hija tiegħi biex tkun unika ħanagħmel VP. For Vanni Pule, ok? Fuq il-naħa l-oħra, fuq tijek, inti ħat għamil din il-ċjali tijek. M. CM, karazon, xkun jgħamma? M, mitzi, tijadek uħuġa. Ma dik għan podġu għamalart, sa l-ħuta, il-ħuta, bil-inizjali tiegħi ħadd mur ġodha l-envelop, però qabel xejn jiċċekja li m'hemm xejn fl-envelop. Mhux avokat imma inti tax-xitan tal-bini u tad-dija. Notari. Notari naf ngħidlek. Le ma' xejn ta'. Mela, din il-ħuta bil-VP wara ħanpoġġuha f'dan l-envelop, alright? U just in case għandna xi dubju nixtieqek anke tmissa din ma tarax li għandek xi mirja jew xi dak jiġifieri. U l-envelop għadu vojtu. Mela, issa ħanpoġġu hemmhekk, ok, ħanpoġġu hemmhekk, issa ċekkja kollox. Ħalli ħanipprovaw nagħmlu naqbdu it-tpinġija tiegħek minn hawn għal hawnhekk. Poġġi hemmhekk. U tiegħi minn hawnhekk għal hemmhekk. Jista' jkun possibbli jew le, ma jistax ikun hux vera x'hemm bil-firma. Issa. Jekk ma ġibix tajba x'għamlu. Għażilt li issa nerġa' niffirmjahu. Le, ma nistgħux ta'. Ma nistgħux, qed live daw. Tal-affarijiet imma titippreparhom qabel mhux. Ħanaraw, ħanaraw. Ħuta żilti li jinti ġbiri ma kienx hemm pinġi oħra ta' ħuta. Il-fjura pinġejta inti u minn moħħok ma ftemniex qabel. Issa jiena hawnhekk. Imma inti żgur li post. Eġa ċekke level biex inti trid teġa' ċekke ċekke level. Hemmhekk għandek P Vanni Pule, u veru. Żgur. Ok, disponibbli. Definitely. U hemmhekk għandek il-fjura. Issa jekk naqbdu dih mill-art, insibu li hemmhekk għandek l-inizjali tiegħek u fuq wara għandek il-ħuta. L-impossibli sar possibli. Għal-moment Vanni beżajtni, għax qed kif jista' jkun li jagħmilha, ma kellix dubju minn persuna bħalek. Għaliex dinja xi ħaġa li jiena qatt ma nifhimhom għax jiena nipprova noqgħod attenta nara hemm xi ħaġa moħbija, ma fil-verità, sinjuri, tapprezzaw illi komma. Le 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 żgur ma tnissej kollok dik ġol-komma e nibdew minn hemm. Bravo Vanni, għandek xi ħaġa oħra ta' malaj? Eħem, le mbagħad nagħmlu aktar tard. Nagħmlu aktar tard. Tajjeb, mela ħamorru għal ftit riklami aktar tard nerġgħu nagħmlu maġija oħra ma' Vanni. Wara r-riklami ħajkolna l-cocktail ta' James ma' Luca se nilagħbu mal-mara tiegħu, għandna ħafna logħob, għandna wkoll kompetizzjonijiet magħkom jiġifieri jibqgħu hemmhekk segwuna, issib flaxija tinsewx il-kumpanija tagħkom għandu jkun The Entertainers.